Nemmen illi Robert Tabela għandu jieħu l-verdett ta' tesserati, illi ħalli tesserati jivvotaw u juru l-fema tagħhom. Eksosna l-ex deputat mexxej tal-Labor Joe Brincat kif artiklu fuq il-gazzetta It-Torċa Brincat insista li Abela għandu jieħu vot ta' konfidenza. Dall-appell jasal wara diversi allegazzjonijiet qatt miċħuda li Robert Abela qed jaffaċċa kriżi interna fil-leadership tiegħu bi Brincat jisħaq illi mhux ħaqli li l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew tas-sena d-dieħla jinbidlu f'referendum dwar jekk il-Laburisti jridux lil Abela jew le. Joe Brincat sfida lil Abela jieħu dan il-vot iżda tant kemm hija reali l-kriżi li għandu illi Brincat qed jgħidlu li dan il-vot jista' jservi ta' opportunità sabiex surrealment il-mexxej jikkampanja għas-simpatija għal Laburisti. Fatt li storikament fih dan il-Partit Laburista huwa mingħajr preċedent. Fl-aħħar jiem Joe Brincat tefa' pressjoni fuq Robert Abela sabiex jagħmel U-turn oħra ċoe illi jerġa' jdaħħal lil Rosjan Kutajjar lura fil-Partit Laburista. Dan kif Brincat ma qabilx mal-mod kif Abela tratta lil Kutajjar. Issa wara din il-pressjoni Brincat qed jisfida lil Robert Abela imur għal vot ta' tesserati wara li mis-surveys riċenti ħareġ fil-beraħ li l-popolarità tal-mexxej Laburista qiegħda tonqos mal-poplu Malti Wawġi.